Ministru, f'mistoqsija 5589 saqsejtek fuq it-traffic lights fit-triq it-tiġrija l-Marsa Ħamrun li ma traffic lights huma imsatrin għall-użu ta' residenti u inti weġibtni li da għas-sigurtà tagħhom. Tista' tispjega kif din kwadra fil-poliet li titkellmu fuq li tħeġġu n-nies joħorġu mill-vettura u jimxu jużaw ir-rota meta s-san ta' traffic lights qed nagħmluhom għall-użu biss ta' vetturi kommerċjali u l-unika alternattiva li għandhom residenti hija mixja ta' 500 metru illi fiha jridu jaqsmu triq arterjali minn fuq pedestrian crossing li ma fihiex traffic lights infatrek da fil-kuntest illi 15 ilu f'dan il-post inqatlet persuna u tol frott dan ix-xogħol. Grazzi. Il-Ministru Aron Farrugia. Mela, qed nitkellmu dwar triq it-tiġrija l-Marsa. Hemmhekk kellna fil-snin li għaddew diversi aċċidenti illi waslu għal konsekwenzi koroħ għal pajjiż. Nista' informakom li hemmhekk fis-snin li għaddew kienu jkun hemm medja ta' madwar 280 crossing kuljum. Ġifieri fit-triq illi hemm riskju kbir ta' periklu kienu jaqsmu madwar 280 darba kuljum bil-konsegwenzi illi wieħed jista' jobsor. F'dik it-triq ukoll hemm entitajiet kummerċjali fit-trejqa bis-swit triq it-tiġrija illi bil-fors iridu joħorġu minn hemm. Jiġifieri il-vetturi minn hemmhekk ma jistgħux itiru, jaqgħu mill-art u jtiru bħal xi helikopter, imma joħorġu ġo dik it-triq it-tiġrija illi identifikajt tajjeb inti. U allura dak illi Infrastructure Malta proponiet dak iż-żmien baqal kien illi jkun hemm lights apposta illi jagħmlu użu minnhom il-vetturi kummerċjali biex joħorġu minn dik it-trejqa għal triq it-tiġrija. Għaliex bil-forsi joħorġu. U allura l-alternattiva tkun illi l-lights ma jintużawx jaqbdu joħorġu kif ġiġi u jkollna straġi wara l-oħra. In-nies li kienu jaqsmu qed intuhom il-faċilità illi jaqsmu b'mod iktar sigur minn triq illi għaddu bis-swit, ġifieri l-400 metru illi tkellimt fuqhom inti. Jiena ġej minn dak id-distrett, ġifieri naħseb illi iktar minni ħadd ma jista' jitkellem dwar din l-issue illi għandna. Kelli laqgħat mas-sindku wkoll tal-Marsa fejn proponejt għaliex jiena n-nies smajthom illi la darba dawk il-persuni jixtiequ forsi jagħmlu użu inqas minn dawn 400 metru illi jkollhom jimxu b'mod sigur, jużaw ix-shuttle tal-Kunsill Lokali. Il-Kunsill Lokali dan il-Gvern baqal qed itihom vetturi elettriċi, Mr. Speaker, biex bihom ikunu verament jistgħu jivvjaġġaw min-naħa għall-oħra tal-Marsa. U allura il-punt tiegħi kien dan. Sinjuri illi toqgħodu hemmhekk. Il-Kunsill jista' joffrilkom 3 shuttles kuljum mingħajr ħlas, waħda filgħodu, waħda fl-ofsinhar u waħda fl-erba' biex bekk ikollhom l-opportunità illi jaslu jew jużaw ix-shuttle l-emmulaw bla ħlas f'qasir ħin. Jew inkella jagħmlu użu mill-mixja illi hija aktar sigura biex bekk innaqsu l-inċidenti u l-imwiet mit-toroq tagħna. Dak huwa l-għal. Jew inkella jagħmlu użu mill-mixja illi hija aktar sigura biex bekk innaqsu l-inċidenti u l-imwiet mit-toroq tagħna. Dak huwa l-għal. Jew inkella jagħmlu użu mill-mixja illi hija aktar sigura biex bekk innaqsu l-inċidenti u l-imwiet mit-toroq tagħna. Dak huwa l-għal. Jew inkella jagħmlu użu mill-mixja illi hija aktar sigura biex bekk innaqsu l-inċidenti u l-imwiet mit-toroq tagħna. Dak huwa l-għal. Jew inkella jagħmlu użu mill-mixja illi hija aktar sigura biex bekk innaqsu l-inċidenti u l-imwiet mit-toroq tagħna. Dak huwa l-għal. Jew inkella jagħmlu użu mill-mixja illi hija aktar sigura biex bekk innaqsu l-inċidenti u l-imwiet mit-toroq tagħna. Dak huwa l-għal. Jew inkella jagħmlu użu mill-mixja illi hija aktar sigura biex bekk innaqsu l-inċidenti u l-imwiet mit-toroq tagħna. Dak huwa l-għal.